Fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tkellem dwar l-inkjesta tal-imħallef Michael Mallija. Anke jekk din l-inkjesta saret biss fuq talba tal-Prim Ministru tal-lum, minkejja li l-każi li tirreferi għalihom imorru għal amministrazzjoni oħra, Simon Busuttil qal li l-Prim Ministru mhu jagħmel xejn quddiem allegazzjonijiet serji. L-inkjesta kienet ukoll ippubblikata u ntbagħtet lill-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn diġà bdew ikunu attwati r-rakkomandazzjonijiet tagħha. Minkejja dan, għal Busuttil il-Prim Ministru mhux jaġixxi. Fid-dawl tal-inkjesta għal darb'oħra Busuttil reġa' semma kemm il-darba lill-familja Gaffarena. Iżda minkejja li kienet jitkellem wara li fit-torċa kienet żvelata aħbar dwar laqgħa li kellu hu magħhom, ma ta' ebda dettalji dwarha. B'reazzjoni għall-intervent ta' Busuttil, il-Gvern qal li l-kap tal-Oppożizzjoni minflok jitfa' insinwazzjonijiet bla bażi għandu jitkellem kif każijiet li seħħew taħt Gvern Nazzjonalista qed jiġu investigati llum. Il-Gvern qal li l-kap tal-Oppożizzjoni missu jgħid x'inhi l-fehma tiegħu dwar Carmelo Mifsud Bonnici u Beppe Fenekadami li kienu responsabbli mill-Ministeru li taħthom kienu jaqgħu il-Pulizija fi żmien meta seħħ il-każ taqtil li ssir referenza għalih fl-inkjesta. Kien fi żmien tagħhom ukoll li l-investigatur fil-każ daħal f'negozju ma' qarib tal-akkużat. Irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li kien jagħmel tajjeb dalgħodu kieku Simon Busuttil tkellem dwar il-laqgħa li kellu lejlit l-elezzjoni ma' Gaffarena fejn talab xi dokumenti. Il-Partit Laburista qal li l-ħmieġ li ilu jisforza biex jitfa' Simon Busuttil bin-negattività tiegħu kollu se jispiċċa wara biebu.